Matul iż-żjara tiegħu f'pajjiżna, l-President tal-Irlanda Michael Higgins iltaqa' mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom mal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg. Din il-laqgħa kordjali saret f'lukanda f'San Ġiljan fejn Bernard Gregg u d-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista iddiskutew diversi temi li huma ta' interess għal Malta kif ukoll għall-Irlanda. Bla dubju kienet laqgħa pożittiva illi fiha kellna l-opportunità niddiskutu diversi materji ta' interess reċiproku fosthom in-newtralità ta' pajjiżna, l-Unjoni Ewropea, il-migrazzjoni, imma wkoll il-gwerra fl-Ukrajna li bla dubju tista' thedded ukoll l-istabilità fir-reġjun u allura kemm huwa importanti li l-pajjiżi kollha jifhmu l-importanza biex anke l-Unjoni Ewropea tibqa' viġilanti u tieħu l-aħjar deċiżjonijiet fiċ-ċirkustanzi. Tkellimna mbagħad fuq materji oħrajn importanti u elenkajna aħna dak li derinna li kien importanti li niddiskutu fosthom l-interess ta' għajnuna ma' wkoll ta' kooperazzjoni fil-qasam mediku, fil-qasam turistiku, ukoll fil-qasam ta' riċerka u żvilupp, imma wkoll mod partikolari fil-qasam tal-enerġija alternattiva. Bħala Partit Nazzjonalista rridu nkomplu ntejbu relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi kemm mill-oppożizzjoni kif ukoll biex anke l-gvern preżenti ma' wkoll gvernijiet futuri fl-interess taż-żewġ pajjiżi jkomplu jtejbu relazzjoni mhux biss ekonomika ma' wkoll politika għaliex bil-kooperazzjoni sħiħa żewġ pajjiżi jistgħu jkomplu jibbenefikaw u allura javvanzaw flimkien. Għal din il-laqgħa Bernard Gregg kien akkumpanjat mill-Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonalista David Agius u Robert Arrigo, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, is-Segretarju Internazzjonali Veronika Perici Kalascione u l-kelliem għall affarijiet barranin u Ewropej Beppe Fenekadami.